Is-sisa fuq prodotti oħra ta' Fil-budget ta' tnejn li għadda, il-Ministru Tonio Fenek għalhekk. Għal rigward it-telefonija ċellulari, is-sisa se tibqa' l-istess għalkemm se jinbiżel il-bażi ta' kif titħaddem it-tariffa għal waħda fuq volum. Din il-miżura tħabbret mingħajr ma l-operaturi tat-telefonija ċellulari ġew ikkonsultati. Di hija waħda mill-affarijiet li qed nippruvaw niċċaraw kif se taħdem fil-prattika. Rati sentenza li deret fl-speech tal-budget, naħseb li tista' tapprezza li l-implementazzjoni ta' miżura bħal di hija komplessa ħafna. Għaldaqstant qegħdin isiru laqat mal-awtoritajiet konċernati li għalihom qed jattendu l-operaturi kollha. Forsi jinstab l-aħjar mod kif il-miżura tal-budget għandha tiġi implementata. Huwa naċċettabbli kif il-Gvern fuq din it-taxxa ma konsulta mal-ebda operaturi lokali, iżda beda bil-konsultazzjoni tiegħu wara li ħabbar it-taxxa fil-budget. U aktar minn hekk din it-taxxa ser twassal li għal kull telefonata li ser tibda ssir jekk hux lejn l-istess operatur, jekk hux b'xejn b'xi offerta jew anke b'mod internazzjonali, pubbliku ser jibda ħallas aktar għall-użu tal-mobile tiegħu. One News għalhekk ċempel il-budget helpline għal iktar informazzjoni. Sissa fuq it-telefonati tal-mobiles kienet qed tiġi imposta fuq bħala tariffa. Issa din se tinbidel u tibda tiġi imposta fuq il-minuti. Ġifieri mhux bħala tarif fuq il-minuti kemm tuża. Meta timputja il-flus se tħallasha fuq l-ammont ta' ħin li tagħmel titkellem. Min qiegħed kuntratt da qed tiġi maħduma t-tariffa. Pajjiżna għandu iktar linji ta' telefonija ċellulari mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Skont l-NSO sal-aħħar ta' Ġunju li għadda kien hawn kważi 500,000 linja ċellulari, meta l-popolazzjoni fl-2010 kienet ta' ftit iktar minn 400,000. Għalhekk qalu l-operaturi xi ħaġa bħal din kellha tiġi kjarifikata qabel tiġi implementata. Ironikament, lanqas il-kumpanija tat-telefonija ċellulari tal-Partit Nazzjonalista ma taf kif se taħdem din il-miżura. Għadna ma nafux, ta' tistennew ġifieri minn għandhom jgħidulna l-head Għadhom ma jafu xejn. Jew terġa' ċempel aktar tard ġifieri il-ġimgħa d-dieħla. But as such today I have no information as yet.